Inter jirbħu kontra Viktoria Pilsen l-lum bl-iskor ta' 2 b'xejn rebħa illi eja ngħidu li ġiet ukoll b'mod tranquill. Ovvjament irridu nikkunsidraw diversi fatturi illi wkoll se nibda nindirizza matul dina l-logħba. L-ewwel punt illi nixtieq nikkunsidra huwa appuntu il-fatt illi llum kellna rebħa minkejja turnover ħanejdulu hekk. Illi kont niċċakkjaw ftitek l-istream ukoll illi fil-fatt qiegħda dejja niskużaw ruħna wkoll imma ċertu affarijiet ikun rridu niċċakkjaw minn xi konna screen ieħor li fuq rridu konna ruħna x'inhu jiġri, insomma konna qed ngħidu li llum Inter kellna rebħa ħanejdulek rebħa tajba ħafna, rebħa komda. Illi anki ġiet fid-dawl ta' turnover qawwi illi għamel Simone Inzaghi illum fejn nixtieq nibda minn hawnhekk illum u preċiżament nixtieq nibda mid-difiża, preċiżament nixtieq nibda mill-qalba tad-difiża, il-famuż Acerbi illi illum rajnieh jilgħab għall-ewwel darba bil-kuluri suwed u blu, kuluri bojot illum. Fil-fatt u ma nistax najt li kellu rija ħażina biex anke fl-ewwel taqsim u fil-fatt Acerbi kellu ċans tajb li jiskurja u naħseb li dmiru illum l-ex player ta' Lazio dieħ tajb ħafna. Voldri ġawa sinjal pożittiv anki minnaħa ta' dan il-plejer illi ġi fost ħafna kontroversi, jinstess ma rridux, imma mbagħad ir-rol tiegħu kien ta' Vinci De Vrij u llum dieħ tajjeb ħafna. Żewġ ukoll fatturi li kellna llum kienu Edin Dzeko u Tuku Korea illi llum bdew il-logħba huma u mhux Lautaro Martinez. U ħanejdu hekk, ħadmu tajjeb l-azzjoni tal-weħeb xejn illi skurja Dzeko, biss Korea mhux li joġob diġa ħafna llum. Dzeko s-soltu logħba tiegħu illi jaqdik jagħtik li jista' fil-fatt ukoll għamel l-assist tat-tieni gol ta' Dumfries li ġibu kontra attakk tajjeb m'għandniex xingergru daqshekk illum mill-logħba tal-Bosnia lanqas. Nafu il-limitazzjonijiet fiżiċi tiegħu anke minħabba l-fatt li għandu età kemm xi avvanzata minn plejers oħrajn, imma ejja ngħidu illi Dzeko huwa plejer li se jaqdik, ovvjament nisperaw illi Big Rom ma jdumx ma jirritorna lura fl-iskwadra għaliex għandna bżonn il-Belġjan daqs il-ħobs. Nistgħu ngħidu hekk. Iżjed punti minn din il-logħba mhux li hemm xi ħafna xi tajt ta' voldiri, il-Pilsen għalqu tajjeb, speċjalment fl-ewwel taqsima bejn dik it-tkeċċija ġustissima li kien hemm għaliex tufu t-challenge hija karta ħamra, ma nafx għalfejn referi l-ewwel taħ is-safra meta r-regolija ċara illi tufu t-tekil is a red straight red. Biss il-Pilsen wara dik it-tkeċċija qishom ġidron qabel ekolużi u mbagħad kellna dak il-kontrattak li minnu skurjajna it-tieni il-gogo maħdum sabeħ ħafna bejn insejt minn kien il-plejer ma fi kien hemm Dzeko mbagħad qassam il-Dumfries illi wkoll skurja jiġifieri llum m'għandniex ħafna x'ingergru. Kritika żgħira lejn il-coach, però illum naħseb li kienet illi jismani. Azlani seta daħal naqra iżjed tard. Vera li forsi Barella ma kienx 100% f'siktu wara dik id-daħla kera. U għalhekk forsi daħħal il-Galjardini, imma naħseb Azlani kien ħaqqu naqra iżjed minn minut illum. Biss ovvjament nistennew li naraw iżjed
minn dan iż-żagħżugħ ta' talent mhux faċli replacja s-surmas ta' tim bħal huwa appuntu Brozo, iżda illum għan ngħidu hekk. 8 minuti forsi setgħu kienu naqra iżjed. Jiġifieri, onana kellu ġisejf stajbin f'dik il-parti fejn il-Pilsen ishom kienu qed jippruvaw jedduna, biss illum prattikament seta' talab għal siġġu, talab għal mejda, talab għal naqra kafe u forsi xi ħadd kien jagħtih kopja tal-gazzetti tar-Repubblika Ċeka biex ikun jista' jaqra ftit x'kien qiegħed jiġri, ma kellux ħafna x'jagħmel. Imma insomma, tliet punti importanti anki fid-dawk tal-fatt li bħalissa hemm ukoll għaddejja l-logħba bejn Bayern Munich u Barcellona, ir-riżultat li jaqblilna huwa ta' draw. Anki fid-dawk tal-fatt li l-Barcellona issa jridu jinżlu Milan biex jilagħbu il-tielet ġurnata ta' Champions League nar il-tlieta jidhirli 4 Ottubru, biss fejn jidħol l-Inter ħarsitna tmur lejn dik il-logħba antipatka li għandna nar il-ħadd fin-nofsija kontra Udinese li bdew tajjeb ħafna fid-Dacia Arena ġabella werba l-Roma, Dacia Arena li anki lilna tina naqra kedet vol dir nar il-ħadd se jkollna logħba super antipatka. Li importanti li l-elementi kollha li se jilgħabu li nistenna li jkunu l-aħjar elementi disponibbli jagħtuna reazzjoni dik li ma rajniex fil-logħbiet kontra Lazio u kontra Milan partikolari. Anki biex imbagħad ngħidu naqas morru għall-waqfa bit-tliet rebħiet infila u bil-moral għoli. Din ta' mumkin trabħa tajba importanti għall-moral li kien daqsxejn baxx ukoll biex nibdu naqra kontinwità li kien hemm bżonn wara dawk iż-żewġ żalqiet korru għalkemm jien nibqa' nisħaq l-importanza li jintrabħu l-konfronti diretti. Biss fuq daw it-tip ta' konfronti diretti nitkellmu drabi oħra. Ħaġa oħra nixtaqt ngħid qabel ma ntikom il-paġelle u nagħlqu l-programm tal-lejla hija rigward il-kumment li għadda Skriniar il-bieħ fil-konferenza tal-aħbarijiet tal-UEFA fejn prattikament għallhom minn ixkontu nitkellem fuq il-futur tiegħi. Jiena naħseb li Skriniar għamel sew il-bieraħ u issa qed nitkellem iktar milli ta' tifożo ta' ġurnalist. Għax kieku Skriniar għal virgola żjed milli suppost minn flok tkellimna fuq Victoria Pilsen Inter il-bieraħ konna nispiċċaw nitkellmu fuq il-futur ta' Skriniar. Biss jiena fiduċjuż illi l-tmexxija taf x'inhi tagħmel u li l-kuntratt appuntu ser jiffirmaħ. Il-nġussa għal-pagelle illi għanna ta' din il-loba Onana 6.5, Skriniar 6, Acerbi 7, Bastoni 6, Dumfries 7, Barella 6, Brozovic 6.5, Mkhitaryan 5.5, Gosens 6, Dzeko 6.5, Korea 5, D'Ambrosio, Çalhanoğlu, Martinez u Gagliardini 6, Azlan Minar vot. Senati vot 7 lil Simone Inzaghi għal raġuni illi ħares kju lab il-players illi ħafna minnhom forsi ma konniex nistennew ħa naraw b'regolarità. Iżda il-karta li l-apirna xxietlu u l-Inter irbaħna l-obohra fundamentali għalfini ta' moral kifedna u kontinuità. Jena għallum pratikament dak li kelli xi ngħid għattu infakkarkom illi minn ftit ieħor dan il-video ser jidħol ukoll fuq il-paġna uffiċjali tagħna ġewwa YouTube għal daqstant idħlu hemmhekk tulna subscribe u wkoll segwu il-video minn hemmhekk. L-appuntament tagħna magħkom issa ser jkun għal għada għal ħabta tal-11 meta ikollna il-programm Mix Zone fejn din id-darba ser tkunu ma' Clayton Zamit iċ-ċomba
u jirritorna wkoll Mark Scambri għal lobiet li ser ikollna għada li huma Milan Dinamo Zagabria dik se tkun video rrekordjat għaliex anke l-logħba ħadd tibda qabel fis-seven essen kwart u mbagħad Mark Scambri jidħol live biex jgħid tiegħu fuq il-logħba Juventus Benfica. Lili u mbagħad terġa' taraw li nhar il-ħamis għall-programm Botta u Risposta fejn matulu sejri nitkellmu fuq Formula 1 u wkoll forsi naqbdu temi oħra ta' motorsport bħal MotoGP, ecc. Ovvjament għandna nistenna biex nikkonfermaw il-panel biex nkun nistgħu wkoll nippruvaw ntellgħu l-aħjar programm possibbli. Jiena issa se naqaf hawnhekk, il-lejl it-tajjeb, ħobu ħsieb u sempre Forza Inter. Ciao!